L-Ewropa trid tadatta aktar għal bżonnijiet tal-Gżejjer fosthom ta' Malta. Dan kien il-messaġġ ewlieni li wassal il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius f'konferenza bl-isem li ddefinixxu l-Ewropa infittxu dak li għaqadna l-Unjoni fid-Demokrazija. Konferenza li ġiet organizzata fi Brussell mill-Wilfred Martin Center u li ġabret partiċipanti mill-Unjoni Ewropea kollha. Fi diskors li wassal Peter Agius saħaq li l-Unjoni Ewropea hija proġett li ġabet u tista' iġġib aktar ġid il-familji fl-ibliet u l-irħula tal-Ewropa kollha. Iżda jeħtieġ li reġjuni partikolari li jista' jkollhom bżonnijiet partikolari ma jiġux aljenati jew minsija. Peter Agius tenna li l-forzi tal-oppożizzjoni f'Malta jridu jaħdmu aktar biex il-verità tasalant in-nies u sostna li minkejja diffikultajiet ċert li l-kelma tal-verità se tasal. Wilfred Martin Center huwa think tank uffiċjali tal-Partit Popolari Ewropew li jiġbor fih danu 32 għaqda u ċentri ta' riċerka fosthom l-Azat l-Akademja għal Żvilupp ta' Ambjent Demokratiku.